Elu l-400 sena tal-kwadru tal-Madonna ta' Pilu, xogħol il-pittur Bartolomeo Amadeo Perugino qed jitfakkar mid-djoċesi ta' Għawdex b'Sena Marjana li tintemm lejlet il-festa ta' Santa Marija. F'waħda mill-inizjattivi għal din is-sena, fil-15 il-ġurnata li ġejjin dan il-kwadru ser jittieħed tal-ġurnata fil-knejjes parrokjali kollha ta' Għawdex b'waqfa wkoll fl-Isptar Ġenerali. Il-ħsieb wara dan u biex f'kull komunità parrokjali jkun hemm mument qawwi li permezz tiegħu tħoss lil Madonna qrib tagħha. Kienu ftit l-okkażjonijiet fejn il-kwadru ħareġ mis-Santwarju ta' Pilu. Darbtejn ittieħed ir-Rabat Għawdex f'Ġunju 1949 fl-għeluq ta' Kungress Marjan u f'Novembru 1950 fl-okkażjoni tal-festi speċjali meta l-Papa Piju XII ipproklama d-domma tal-Assunta. F'April 2010 il-kwadru iġġib Malta għal żjara tal-Papa Benedittu XVI li kien poġġa qudiemu warda tad-deb u kien ħeġġeġ lill-insara jitolbu quddiem din iġbija u jsejħula Sultana tal-Familja. Storika wkoll kienet iż-żjara tal-Papa Ġwani Pawlu II fis-Santwarju f'Mejju tal-1990. L-isqof ta' Għawdex Mario Grech kien fisser is-Sena Marjana bħala mod biex it-tifkira ta' dan l-anniversarju tal-kwadru tajn li l-sara jġeddu il-qima tagħhom lejn il-Madonna taħt it-titlu ta' Pilu u jagħmlu tagħhom it-tgħallimiet attwali tal-ġrajja tal-1883 illi kellha l-oriġini tagħha minn dan il-kwadru. Fit-22 ta' Ġunju ta' dik is-sena, Carmine Grima kienet qed tirritorna d-dar mill-għeliq tal-familja meta semet minn kappella leħen isejħilha. Fl-istess żmien u għal 6 darbiet il-Madonna ta' Pilu kienet kelmet lil Franġisku Portelli. Wara dawn il-ġrajiet, id-devozzjoni lejn il-Madonna ta' Pilu baqgħet tikber, batta pellegrini bdew iżuru l-kappella li ma' żmien waslet biex imbena santwarju akbar li nkorpora fih il-kappella oriġinali.